Hares lejna mulej u lietim ħabte, dini l-odwali u ritka l-ħelsin, nisma l-dubna bilena jelistule, l-izbaħanja fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun ma'kom il-koll. Illum il-Knisja eżies mad-dinja kollha f'dan ir-rabaħat tal-Għid tiddedikah għal vokazzjonijiet. Huwa l-ħadd fejn jiġi jimxandar il-Vanġelu tar-raj it-tajjeb. Ir-raj li l-merħla tisma' leħn. Ekkejjew nitolbu biex anke żgħażagħ tagħna jisimgħu is-sejħat u jilqgħuhom li l-mulej jagħmlilhom. F'stess ħin ukoll kif tafu llum qegħdin niċċelebraw ukoll jum l-Omm. Hekk inġbarna hawnhekk f'dan is-santwarju għażiż ta' Omna Marija, jew impoġġu taħt il-ħarsa tagħha l-ommijiet kollha tagħna, kemm dawk mejtin kif ukoll dawk ħajjin. Filwaqt li narfu n-nuqqasijiet tagħna ħuti jew nitolbu maħfra għal ħtijietna. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Glorja lill-Alla fil-għoli ta' smewiet u paċi fl-art li bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, imberkuk, nadurawk, natuk ġieħ, inroddulek ħajr għal glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox, mulej Iben waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla ħarruf talla bin il-Missier, int li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina, int li tneħħi dnubiet tad-dinja ilqa' it-talb tagħna, int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna għalina, għaliex inti waħdek għaddejs, int waħdek mulej, int waħdek il-għoli Ġesu Kristu, ma l-Ispiritu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. O Alla ta' dejjem li tista' kollox, mexxina lejn ix-xirka tal-ħenjejn fis-sema biex aħna l-merħla ċkejkna tiegħek naslu fejn daħal qabilna ir-raj qawwi tagħna. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix wisal tal-flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien Pawlu u Barnaba minn Preke baqgħu sejrin sa ma waslu f'Antjokja ta' Pisida. F'jum is-Sibt daħlu fis-sinagoga u qagħdu bil-qiegħda u meta xterdet il-ġemgħa tas-sinagoga ħafna kemm il-Lut u kemm il-Presbiteri twajba marru ma' Pawlu u ma' Barnaba u dawn ħeġġewhom biex jibqgħu fil-grazzja ta' Alla. Is-sibta wara tista' tgħid il-belt kollha nġabret biex tisma' il-kelma tal-mulej. Il-Lut meta raw il-folol intlew blejra u bdew imiru lil Pawlu u jgħidulu. Imma Pawlu u Barnaba bil-kuraġġ kollu qalu: hekk kien meħtieġ li l-kelma ta' Alla titħabbar lilkom l-ewwel billi intom qegħdin twarbuha u jidrilkom li ma tisħoqilkomx il-ħajja ta' dejjem, aħna se nduru fuq il-pagani għax hekk ordnalna il-mulej. Jien għammiltek dawl tal-ġnus biex twassal is-salvazzjoni sa truf fl-art. Il-pagani meta semgħu dan bdew jifirħu u jigglorifikaw il-kelma tal-mulej
u dawk kollha li kienu magħżula għal ħajja ta' dejjem emnu. Hekk il-kelma tal-mulej baqgħet tixteret mal-art kollha, imma il-lut xewxu n-nisa twajba u magħrufa u wkoll il-gbarrat tal-belt u qajmu persekuzzjoni kontra Pawlu u Barnaba u keċċewhom il-barra minn arthom. Huma farfru għal fuqhom it-trab minn mar riġlejhom u marru Ikonju, iżda id-dixxiepli intlew bil-ferħ u bl-Ispirtu Santu. Il-kelma tal-mulej. Sam responsorjali, aħna l-poplu tiegħu in-naċ tal-mera tiegħu. Aħna l-poplu tiegħu in-naċ tal-mera tiegħu. Għajtu bil-ferħ lill-mulej fl-art kollha, għaqdu bil-ferħ lill-mulej, idħlu quddiemu bana ferriħi, ngħidu aħna l-poplu tiegħu in-naċ tal-mera tiegħu. Kunu għafu li Jaħwe u Alla u ħalaqna u aħna tiegħu, aħna l-poplu tiegħu in-naċ tal-mera tiegħu, ngħidu aħna l-poplu tiegħu u n-naċ tal-mera tiegħu. Għax twajjeb il-mulej għal dejjem it-tjiba tiegħu minn żmien għal żmien il-fedeltà tiegħu, ngħidu aħna l-poplu tiegħu u n-naċ tal-mera tiegħu. It-tieni qari mill-ktieb tal-Apokalissi ta' San Ġwann Apostlu. Jiena Ġwanni ħarist u wara kien hemm kotra kbira li ħadd ma jista' jgħodda minn kull ġens u tribu, minn kull poplu u l-sien, weqfin quddiem it-tron u quddiem il-ħaruf, lebsin il-bisi twal bojjot u bil-frijej tal-palm f'idejhom. U wieħed mixjuh qalli, dawn huma dawk li ġejjin mit-taħbit il-kbir u l-bisi tagħhom ħasluhom u bajduhom bid-demm tal-ħaruf. Għalhekk jinsabu quddiem it-tron ta' Alla, lejl u nar jaqduh fit-tempju tiegħu u dak li qiegħed fuq it-tron joħodhom jagħmlu taħt il-ken tiegħu. Ma jbatux aktar ġuħ, anqas qaċ ma jagħmel iktar bihom, ix-xemx ma taħkimhomx u anqas ebda omma, la darba il-ħaruf li hemm f'nofs it-tron ikun ir-raj tagħhom u hu iwassalhom ħdejn il-mijiet tal-ejjun tal-ħajja u Alla jixxuttalhom kull dema minn għajnejhom. Il-kelma tal-mulej. Alleluja, alleluja, alleluja. Jiena ir-raj tajjeb jgħid il-mulej, jiena nara fin-naċ tiegħi u n-naċ tiegħi jarfu lili. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwann. F'dak iż-żmien Ġesu qal: in-naċ tiegħi jisimgħu leħni u jiena narafhom u huma jimxu warajja. U jien nagħtihom il-ħajja ta' dejjem u huma ma jintilfu qatt u minn idejja ma jaħtafhom li ħadd. Missieri li tahom li u akbar minn kulħadd u ħadd ma jista' jaħtafhom minn id il-missier. Jien u l-missier aħna ħaġa waħda. Il-kelma tal-mulej. Dan il-ħadd eżjes huwa iddedikat kif ġaħedna fil-bidu lil Kristu bħala ir-raj it-tajjeb. Biex nifhmu tajjeb dawn it-tliet versi meħudin mill-kapitlu 10 ta' San Ġwann, kapitlu li jitkellem dwar Kristu bħala ir-raj, jeħtieġ nifhmu ftit il-kuntest li fih sar. Ġesu fejn jinsab? Ġesu qiegħed fit-Tempju ta' Ġerusalemm. Qiegħed jippassiġġa fil-kurutur, fil-ġenb fejn
l-iskribi, il-kittieba kienu joqogħdu ħdejn l-għadira ta' Siloe, kienu joqogħdu ifissru l-iskrittura lin-nies li kienu jisaqsuhom xi mistoqsijiet. U dawn meta raw lil Ġesu mill-ewwel għamlulu mistoqsija. Għamlu ilu biex ifixkluh, imma int tassew il-Messija? U Ġesu li kien jaf bil-qerq tagħhom għaliex huma kienu qegħdin ifittxu xi ħaġa fejn Ġesu jista' jiżbalja biex imbagħad ikunu jistgħu jresquh jikkundannawh għall-mewt. Ġesu mill-ewwel jgħidilhom ċaru tont permezz ta' dan il-qari, permezz ta' ġbija tar-raj. Intom ma tagħmlux parti mill-merħla tiegħi. Għaliex? U hawnhekk niġu għall-Vanġelu tal-lum. Għax in-naċ tiegħi jisimgħu leħni u jiena narafhom u huma jimxu warajja. Ġesu lil dawn il-Farisej qed jgħidilhom intom ma tistgħu qatt tkunu minn dik il-merħla tiegħi għaliex intom il-kelma tiegħi qatt ma lqajtuha, ma smajtuhiex, warrabtuha. Xi ħaġa inkoraġġanti jeżjes li tagħmlilna kuraġġ huma l-kelmiet tas-Salm li jedna flimkien. Aħna l-poplu tiegħu u n-naċ tal-mera tiegħu. Mela Ġesu hawnhekk qiegħed jiddikjara li aħna nagħmlu parti minn dawk li huma tiegħu, mill-merħla tiegħu. U minn fejn nintarfu li aħna tiegħu. In-naċ tiegħi jisimgħu leħni. Ġesu hawnhekk lill Fariżej huma jifhmuh sewwa. Jikkwotahom bl-ikbar talba għażiża li huma kellhom. Isma' l-leħen, Xema Iżrael. Il-ludi veru, il-Fariżew veru, għal 3 darbiet kuljum kien jirripeti din it-talba, isma' Iżrael, ħobb il-Alla tiegħek b'qalbek kollha, b'moħħok kollu. Lilu biss għandek taqdi. U għalhekk Ġesu jikkwotalhom din il-kelma isma' Xema Iżrael. Tantu hekk li l-Fariżej l-aktar li huma biex ngħidu hekk ostinati, saħansitra anke dawn il-kliem kienu jkebbuhom fuq karta din it-talba miktuba u iżommuha jorbtuha hawnhekk jekk taraw ir-ritratti taraw għandhom qishom kaxxa fuq moħħhom. Dik hemmhekk iżommu fija dik it-talba, żomma int f'moħħok, imma f'moħħok mhux minn barra, għamel li tinżel f'qalbek. Anke l-kelma isma' u hawnhekk tifhmuni. Nagħtikom l-eżempju intom il-ġenituri. L-itfal tagħkom kemm tgħidulhom affarijiet. U min jaf kemm il-darba ħarġet minn fomkom lejn uliedkom u tgħidulhom iwa ibni, isma' minn dak li qed ngħidlek. Għamel dak li qed ngħidlek. U għalfejn tgħidu dan il-kliem lil uliedkom anke meta kibru. Żomm fuq il-kelma li qed ngħidlek. Imxi fuq dak li qed ngħidlek. Għaliex il-kliem tagħkom ġenituri anke l-lum li qegħdin infakru jum l-om, il-kliem tal-om huwa kliem prezzjuż li mhuwiex kliem li ħireġ biex tikmanda lill-ulieda,
l-om qatt ma tikmanda lill-ulieda u l-missier. L-om tħobb lill-ulieda. U għalhekk dak il-kliem, dawk il-pariri, dawk it-twissijiet li jintom tagħtu lill-uliedkom tagħtuhomlhom għaliex? Għax tirdulhom il-ġejt, għax tħobbuhom. Veru jew le? Għax tħobbuhom. Mena hija kelma li ħirġa mill-qalb, kelma li turi l-imħabba. U din hi l-kelma ta' Ġesu. Kemm inkun jekk aħna naraw il-kelma ta' Ġesu, isa Ġesu xi kelma li Ġesu qed jgħidili biex jikmandani. Alla qatt ma jimponi il-kelma tiegħu fuqi jew fuqek. Alla jibgħat il-kelma tiegħu. Imma jiddependi minni, għax Alla jirrispetta anke l-libertà tiegħi. Jiddependi minni jew minnek jekk din il-kelma nilqaħx jew le. Però mmur inqarraq jekk din il-kelma jiena mwarraba. Għaliex il-kelma ta' Ġesu hija kelma mimlija imħabba għalina. Fatti il-kelma tisma' ġejja wkoll minna ħirġa wkoll il-kelma tobdi. Il-kelma tobdi magħmula minn ab audio. Nagħmel dak li nisma'. Għaliex inutli jekk nisma' b'widnejja imma mbagħad dak li nisma' ma nagħmlux f'ħajti. Mela din l-ewwel kelma li jgħid Ġesu, l-ewwel verb, id-naċ tiegħi jisimgħu leħni. It-tieni verb li għandna narafhom. Ġesu jafna, eżjes. Arra ma taqtawx qalbkom, arra ma taħsbux li aħna minsijjejn. Xi drabi ġeli nisma' xi persuna li tkun nifimha li tkun għaddejja minn momenti jibsejn u tgħid li Fader imma jilni nitlob donnu il-mulej ma jridx jismani, imma għaliex. Dak huwa l-krejb tagħna mhux xejn. Imma qatt iddubita li Alla insijek. Aħna quddiem Alla maħniex numru. Aħna l-maħbubin tiegħu. U tant jarafna li anke fl-istess diskors f'dan il-kapitlu 10 għandna wkoll dik il-parabola meta hu stess jgħid li ju imuru jiġbor in-naġa l-mitlufa. Lest iħalli d-99 u imur għal dik il-waħda. Għax dik il-waħda tiswa daqs id-99. Din hi l-imħabba ta' Alla. B'dan il-mod Alla jħobb lili u lilek. Kull wieħed u waħda minna eżies għalih. U anke hawnhekk il-kelma narafhom ma tfissirx sempliċement narawhom, nintebaħ bik, nafek, imma fis-sens profond tal-iskrittura li taraf ifisser l-att ta' imħabba li persuna tingħata totalment lill-oħra. Mhux ta' bxejn li anke Ġesu ixebbaħ lilu nnifsu ħafna fl-iskrittura bħala il-għarus. Huwa Ġesu li għax iħobbna ingħata totalment għalina ta' ħajtu għalija. U għalhekk ejjew inserħu moħħna iżjed. Xi drabi ssib min jgħidlek imma tgħid jien ħansalva. Isma' l-kelma ta' Alla u tinkwitax. Ħalli l-kelma ta' Alla tmexxik u s-salva żgur. Għax hija l-kelma li tagħti l-ħajja. It-tielet verb narafhom u huma jimxu warajja. Aħna meta nilqgħu il-kelma ta' Ġesu
Meta jien nagħmel dak kollu li nista' biex ngħixha, x'qiegħed nagħmel? Qed nimxi wara Ġesu. Għaliex qed inħalli il-kelma tiegħu tmexxini. Dik hija, dak huwa in-nisrani. In-nisrani mhuwiex dak li jobdi ħafna liġijiet jew ħafna regoli. In-nisrani huwa dak li jilqa l-kelma ta' Ġesu u għax jaf li l-kelma ta' Ġesu hija imħabba, jipprova jgħixha, jimxi fuqha. Jimxi warajja. U forsi tajjeb nistaqsu, u lejn fejn huwa miexi Ġesu? Il-mulej Ġesu miexi biex jagħti ħajtu, biex iħobb. Il-mulej miexi lejn Ġerusalem tas-sema. U dak kollu li qed jagħmlu b'turija ta' imħabba lejn il-missier. Biex hekk ukoll issa jiena u int hawn jarawha l-obbedjenza vera. Jiena u int li nimxi nibni il-prinċipji ta' ħajti fuq ta' Kristu ifisser bil-mod il-mod insir bniedem li kapaċi inħobb kif iħobb il-mulej. Ejjew nitolbu ilu din il-grazzja. Ejjew nitolbu hekk fil-waqt li nirringrazzjawh tal-li huwa bżilna biex inkunu parti minn din il-merħla tiegħu li hu qiegħed imexxina. Ejjew inħalluh imexxina. Ejjew ma nħallux il-brigant, ir-raj il-briganti kif jgħid ukoll f'dan il-kapitlu. Ir-raj li huwa brigant x'jagħmel? Ir-raj li huwa mikri meta jara l-brigant ġej jew il-lupu biex jaħtaf, jaħrab. Kristu le. Kristu mhuwiex dak li jaħrab, imma huwa dak li jmut fuq is-salib biex jiena ngħix. Tantu hekk u nagħlaqgħu aħna nsejħulu r-raj it-tajjeb, imma l-kelma preċiża li juża San Ġwan f'dan il-Vanġelu huwa ir-raj is-sabiħ. U f'din iż-żbuħija tiegħu tidħol ukoll it-tjubija tiegħu. U għaliex dan it-terminu? Għaliex anki San Ġwan Ġesu fuq is-salib mhuwiex il-wiċċ sfigurat li ma jġalikx tħares lejh, imma kull min ħares lejh ġie mdawwal miż-żbuħija tiegħu. Din hi l-żbuħija ta' Alla li tiġbed il-kulħadd lejja l-żbuħija ta' imħabtu. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. Nixtieq nafżakom li llum u għada il-ġabri sejra ssir f'kull quddiesa sejr tmur biex nibdew niġbru il-fondi ħalli ftit nibdew inħallsu l-ispejjeż tal-bini tad-dar tal-irtiri li qiegħda tinbena ma' ġenb it-suntier. Maħniex nibnu xi ħotell jew xi dar għal vaganzi, imma qegħdin nibnu l-post fejn aħna bħala merħla tal-mulej Ġesu nistgħu tassew insibu l-ħin biex nisimgħu il-kelma tiegħu. U għalhekk inħeġġiġkom biex tkunu ġenerużi. U minn quddiem nirringrazzjakom. Ejjew għalhekk ħuti issa inġeddu l-fidi tagħna, inġeddu l-iva tagħna li jien irrid inkompli nimxi wara Ġesu, li jiena rrid nilqa il-kelma tiegħu. Jiena nemmen f'Alla wieħed il-missier li jista' kollox, li ħala s-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. U f'Mulej wieħed Ġesu Kristu iben waħdini ta' Alla, imnissel mill-missier qabel kull żmien. Alla min Alla, dawl min dawl, Alla veru min Alla veru.
imnissel mux mamur, natura wahda mal-missier u bieħ sar kollox. Nizel mismewiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna u ħalġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbu ħalina bata taħt Ponzu Pilatu, mietu difnuh. Fit-tielet jum għam minn bejn imwiet skont il-kodba mqazza u tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-missier u għandu jerġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. U s-saltna tiegħu ma jkollix smiem. U fl-Ispirtu Santu murej li jagħti l-ħajja li ġej mill-missier u mill-liben li jum meqjum mweġġaħ fl-imkien mal-missier u mal-liben. U li tkellem fom il-profeti fi knisja waħda qaddisa kattolika apostolika nistqar ma'mudija waħda l-maħfra ta' dnubiet nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej ammen. Ħuti, il-mulej huwa r-raj tagħna li jmexxina lejn merat ta' dejjem. Ejjew għalhekk inresqulu it-talbiet tagħna. Nitolbu għal Papa Franġisku l-isqfijiet u s-saċerdoti li qegħdin jieħdu sehem mill-missjoni ta' Kristu li jkunu rajja twajba sabiex bimħabba iwaslulna il-kelma tiegħu. Nitolbu għal mexxejja tal-ġnus sabiex huma wkoll li fittxu t-toroq ġodda għal paċi vera fost il-popli kollha. Nitolbu sabiex iż-żgħażagħ tagħna jarfu wkoll jisimgħu u jilqgħu is-sejħa li l-mulej jagħmlilhom sabiex huma jkunu ħaddiema fil-għalqa tiegħu li hija l-Knisja. Nitolbu għalina l-koll biex nisimgħu nilqgħu il-kelma ta' Ġesu għax fi kliemu hemm il-ħajja li timla il-qalb tal-bniedem bil-ferħ veru. Nitolbu minn dan is-santwarju ta' Omna Marija nitolbuk mulej illum biex tbirek l-ommijiet kollha tagħna, qaddishom u imla lil qalbhom bil-paċi u l-ferħ tiegħek. Nitolbu. Fiskiet inresqu t-talbiet tagħna partikolarment niftakru f'dawk ħut li jinsabu fl-isptarijiet jew l-anzjani u l-morda tagħna biex huma wkoll iħossu f'min idur bihom iħossu l-imħabba ta' Alla ir-raj it-tajjeb. U Alla għajn ta' ferħ u paċi qawwina bl-Ispirtu Qaddis tiegħek u tħallina qatt ninfirdu mir-raj it-tajjeb tagħna int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tjubitek tajtna l-ħobs li qegħdin nofrulek frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina il-ħobs tal-ħajja. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tjubitek tajtna l-imbit li qegħdin nofrulek frott id-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina ix-xorb tar-Ruħ. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Atina mulej li dawn il-misteri tal-għid iqanqluna dejjem ħalli nroddulek ħajr biex il-fidwa li inti tajtna tibqa' taħdem fina bla għeda u tkun għalina għajn ta' ferħ bla tmiem bi Kristus Jedna. Il-mulej ma'kom, nerfgħu lubna il-fuq, niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem nistqarru il-glorja tiegħek
iżda b'ferħa kbar inxandruha f'dan iż-żmien li fih ġie sagrifikat Kristu il-ħaruf tal-għid tagħna. U erret il-ħażen tagħna tal-imoddi, ġeddet il-ħolqien kollu li kien iġġarraf u reġa' tagħna il-ħajja fis-safa kollu tagħha. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-għid imxerret ma' kull imkien fid-dinja il-bnedmin kollha jimtlew bilena u l-qawwiet tas-sema u s-sitat tal-anġli jinżġu l-innu tal-glorja tiegħek u jitennulek. Għaddejs, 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 mulej Alla tal-eżerċti, ismewitu l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-ola ta' smewiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-oli ta' smewiet. Għaddejs ta' sewient mulej inti lajn ta' kull qdusija, għaddis għalek nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Siedina Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħal ħobs, radd il-ħajr qasam tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħal kalċi reġa' radd il-ħajr tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċ ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-dem li jixxirrita għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidej inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Siedina Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U nroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċċo kontana nitolbu lill-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, l-isqfijiet u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, ma' San Ġusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u insebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu liben Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritient kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, atina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub, imħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew u nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-Apostli tiegħek inħallilkom isliem, nagħtikom isliem tiegħi la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek
Għatija esliem u laqda li jien trid fija, jint li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħinna għalina. Tneħħi d-nubiet tad-dinja ħinna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja, ħen dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Imbirek mulej għal dejjem u imbirek li sem għaddis miegħek. Alleluja, alleluja. Int li ħlaqti sema u Alla kbir mulejn tal-għaloni, sultan għawi, tkun imbirek mulej għal dejjem, u imbirek li sem għaddis Salvatur li fdejtna l-kol, int li tina ħajja u ta' maġnida. Għaddis għawi, tkun imbirek mulej għal dejjem. Sem għaddis miegħek. Alleluja, alleluja. Int mulej li tħobna l-kol, ħares lejna bħarsa kollha ħnina. Kollok tiba, tkun imbirek mulej għal dejjem, u imbirek li sem għaddis miegħek.
nitolbu. Mulej, inti r-raj tajjeb tagħna, ixħed ħarsa tasliem lejn il-merħla tiegħek u qiegħed fil-merat ta' dejjem in-naċ li inti fdejt bid-demm għażiż ta' ibnek li jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Namlilkom xi avviżi, nfakrukom li kull nhar ta' Ħadd f'dawn il-ħdud tal-għid l-Isqof ta' Għawdex Anton hija timexxi l-Lezzjo Divina. Il-Lezzjo Divina hija spjegazzjoni tal-Vanġelu. U għalhekk huwa importanti li aħna nsibu ħin fil-ħajja tagħna biex nisemgħu nixtarru tassew il-Vanġelu. Biex hekk inkunu tassew nistgħu nissejħu li aħna nagħmlu parti mill-merħla tiegħu. Għax dawk li jagħmlu parti mill-merħla tiegħu huma dawk li jisimgħu il-kelma tiegħu. Din tkun kull nhar ta' Ħadd fis-7 ta' filgħaxija. Dawk li ma jistgħux ikunu preżenti magħna jistgħu jsegwu fuq il-mezzi soċjali tad-Djoċessi ta' Għawdex. Għada, kif tafu dan il-weekend qegħdin niċċelebraw il-jum għażiż ta' jum l-Omm u nħeġġukom biex għada minnu f'saħħtu imur jagħti id-demm fil-Berġa tax-Xewkija bejn it-8 ta' filgħodu u s-sija ta' wara nofsinhar. Tinsewx tieħdu magħkom il-karta tal-identità. Jew għalhekk issa nitfgħu ħarsitna fuq omna tas-sema u nresqula l-ommijiet kollha tagħna u ngħidu flimkien Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu. Selam